aħna gvern viċin in-nies. Bil-frażi ġustizzja u serħan il-moħħ fl-isfond, il-Prim Ministru Robert Abela ħabbar riforma li se tindirizza l-problema fil-liġi tal-kera ta' qabel l-1995 li se tgħin lil xejn inqas minn 10,000 familja. Bl-għajta li mhux se jħalli lil ħadd waħdu jew bla saqaf fuq rasu, il-Prim Ministru qal li dan il-Gvern qatt ma beża mill-isfidi u b'kuraġġ u determinazzjoni dejjem għaraf x'inhuma r-realtajiet. Sit ta' proprjetà milquta b'kirja protetta m'għandux dritt ikeċċi lil dak lil kerrej li jkun jeħtieġ il-protezzjoni fil-kirja. Imma jekk iħoss li mhux jirċievi ammont ta' kera xieraq għall proprjetà tiegħu, jista' jibda proċeduri quddiem il-bord li jirregola l-kera sabiex jiġi fissat l-ammont ta' kera xieraq. Din il-kirja bl-emendi li se nkunu qegħdin irresqu tista' titla' sa 2% tal-valur tal-proprjetà fuq is-suq. Fil-Birgu il-Prim Ministru qal li se titwaqqaf taqsima ġdida fih dan l-awtorità tad-djar biex tassisti u toffri lill-inkwilini servizz legali b'xejn. Dr. Abela fakkar li wara r-riforma tal-2010 li kienet ġiet ikkundannata mill-Qorti Ewropea għad-drittijiet tal-bniedem, l-qrati baqgħu jagħtu sentenzi li kkundannaw l-Istat għal danni ta' miljuni euro. Ir-riforma ta' Gvern bruħ soċjali se tindirizza l-bżonnijiet tal-pensjonanti mill-quta. Lill-pensjonanti aħna laqgħa tħallejnihom waħedhom u laqgħa se nħalluhom waħedhom illum. Il-pensjonanti kif ukoll min jgħix bil-benefiċċji soċjali se jingħataw benefiċċju li jkopri iż-żieda tal-kera kollha sa massimu ta' 10,000 euro fis-sena għal kull familja. Dawk li jaħdmu full-time mhux se jħallsu aktar minn 25% ta' dħul tagħhom fuq il-kera biex jgħixu kwalità ta' ħajja diċenti. Se jkun ikopri d-differenza bejn il-25% ta' dħul annwali tal-inkwilin u l-kera illi se jkun qiegħed iħallas hekk kif stabbilita mill-bord li jirregola l-kera, il-benefiċċju ta' kera li se jkun qiegħed javvanza l-Istat hawn ukoll se jkun ta' massimu ta' 10,000 euro fis-sena għal kull familja. Il-Prim Ministru spjega li min jgħix fi proprjetà b'valur għoli ħafna li jaqbes in-900,000 euro se jiġi mejjun ukoll, iżda jekk l-inkwilin ma jkunx jista' jħallas id-differenza tal-kera kif stabbilit mill-bord u titla' aktar minn 10,000 euro fis-sena, il-Gvern se joffri residenza alternattiva. Il-Prim Ministru qal li fil-ġimgħat li ġejjin dak li tħabbar illum se jsir liġi li eventwalment isserraħ moħħ eluf ta' familji. Din hija riforma ġusta li se tagħti ċ-ċertezza u s-serħan il-moħħ u twettaq ġustizzja. Għal darb'oħra il-Gvern immexxi minni qed jimplementa riforma kbira li ġġib ġustizzja soċjali. Il-Ministru għall-Akkomodazzjoni Soċjali Għal spjega kif din ir-riforma se tkun is-soluzzjoni għal problema li la takkumula is-snin. Nemmen bisħieħ li din hija s-soluzzjoni denja. Soluzzjoni li tirrefletti l-impenn sħiħ lejn id-dritt li l-individwi u l-familji jgawdu darhom fis-sigurtà. Tirrifletti wkoll li s-soċjetà immaturat u magħha għandhom jimmaturaw il-liġijiet ta' pajjiżna. Soluzzjoni issa li jaqdet il-katina ta' soluzzjonijiet li kienu ilhom snin meħtieġa fis-settur tal-housing f'Malta. Riformi kuraġġużi li qed jassiguraw alternattiva ta' akkomodazzjoni għal kulħadd. In-nefqa proġettata din ir-riforma fl-ewwel sena se tkun ta' miljun euro, 3 miljun euro fit-tieni sena u 5 miljun euro fit-tielet sena.